Il-pass li qed nagħmlu llum ser ikun qed jara milestone oħra fl-istorja tal-Care Malta. Dik li tifrex il-ħidma tagħha fil-gżira ta' Għawdex. Huwa ta' pjaċir għalija bħala chairman ta' Vassallo Group u ta' Care Malta Group li qiegħed preżenti għal din iċ-ċerimonja qasira dal-għodu li qed tagħti bidu għal mixja twila li bdiet bl-iffirmar ta' ftehim preliminarju għal 65 sena mas-Soċjetà Filarmonika ta' Stella sabiex din il-proprjetà ta' warajna fil-qalba tal-Belt Victoria fir-Raba ta' Għawdex tiġi konvertita u żviluppata faċilità speċjalizzata ta' 60 sodda fil-qalba tal-komunità Għawġija. Ħaġa naħseb jiena naqsmu l-itos mal-kumpanija għaliex il-bniedem huwa fiċ-ċentru u titkellmu kontinwament sur Vassallo u vera napprezza, vera nirringrazzjakom li titkellmu fuq il-komunità. Intkom ma timpjantawx servizzi l-bot mill-komunità, intkom ma tbedux ir-realtà tan-nies li għandhom bżonn il-bot fejn aħna ma narawiex. Il-kwalità tal-ħajja hija fundamentali. Jien għandi relatives illi jieħdu servizzi minn ġol kumpaniji tagħkom, minn ġol servizzi tagħkom u jekk tgħidli l-aħjar mhux jibqgħu id-dar, ma jekk iċ-ċirkostanzi huma li huma u qegħdin issa jingħataw kura, mhux biss jingħataw kura ma jingħataw kura tajba ħafna.